Il-Malti jgħid erfgħu s-sor għal meta tiġi bżonn. F'dan l-ispirtu il-Gvern permezz tal-Ministeru għall-Familja ffirma ftehim ta' 3 snin mal-Bank of Valletta u Mapfre MSV Life li se jara kampanja sabiex iżjed nies iġemmgħu bħala parti mill-istrateġija ġemma. Dan sabiex wieħed ikollu somma taħt rasu għal meta jasal biex jirtira sabiex jibqa' jżomm livell ta' għajxin ogħla. Kenneth Farrugia, uffiċjal kap tal-iżvilupp tan-negozju tal-Bank of Valletta, spjega li din il-kampanja għandha lan li fost oħrajn tispjega kif wieħed għandu jfaddal aktar mid-depożiti li jitħallew fil-bank wara li tidħol il-paga. Jidħul illum iddaħħal minn depożitu normali mhux se jkun suffiċjenti biex meta inti tiġi biex tirtira jkollok dik is-somma li tkun qalat tħul minn dik is-somma biex tagħmellek tajjeb biex tużomm l-standard of living. Illum hemm diversi soluzzjonijiet ta' investiment, hemm benefiċċji wkoll ta' taxxa għal min jikkontribwixxi għal skemi ta' pensjoni. Iċ-ċittadin se jkun marraf bl-arfin li jippermettilhom li jieħdu l-aħjar deċiżjonijiet finanzjarji li jirrigwardaw iċ-ċirkostanzi personali tagħhom. Fost oħrajn il-pubbliku se jirċievi tarif biex jamministra aħjar id-dejn, kif juża l-flus minn jum għal jum u kif wieħed iżomm il-fondi siguri fost oħrajn. Min-naħa tagħha l-Mapfre MSV Life se tkun qed tgħin billi tipprovdi kalkolu tal-irtirar. Bxejn ħan nipprovdu s-servizz lill-Gvern biex nibnu flimkien retirement calculator li nispera li jintuża jkun il-calculator prinċipali li jintuża fis-suq. Qabel li ffirmar il-Ministru Michael Falzon qal li kull pajjiż fil-punent qed jaffaċċja sfidi ta' popolazzjoni li dejjem qed tixjih. F'Malta l-anzjani jammontaw għal 25% tal-popolazzjoni. Bil-Gvern joħroġ pensjonijiet għal madwar 93,000 persuna. Anke għandek realtajiet demografiċi u għandek ukoll realtà li persuni llum il-livell tal-għajxin tagħhom huwa taleb u jkunu jixtiequ jżommu dak il-livell waqt għandu jkun anke wara bil-pensjoni. Hawnhekk qed nimmiraw biex dak li jkun ikollu għajnuna mal-pensjoni tiegħu, imma l-iktar ħaġa importanti li nħajru minn kmieni n-nies jinvestu fil-futur tagħhom stess.